Is-sigħati li għaddew kienu kruċjali għall-investigaturi li komplew jinterrogaw lit-tieni raġel li ġie arrestat b'rabta mal-qtil doppju fi Triq Locker, Viktor Dragomanski. Arresti li komple jikkonferma s-suċċess li qed ikollha l-iskwadra tar-Reati Maġġuri f'dan il-każ li għal ħafna deher bħala kobba mħabbla. L-iżvilupp importanti seħħ tard bil-lejl hekk kif il-Pulizija arrestaw lil Dragomanski li allegatament kien kompliċi ma' Daniel Muka fid-delitt doppju tal-ġimgħa li għaddiet. Kien is-sit netnews.com.mt li żvela l-aħbar ta' dan l-arrest bir-raġel li jum il-Maċedonja jiġi miżmum fil-gżira l-ħabta ta' 11 ta' bil-lejl. Aktar tard fi stqarrija l-Pulizija konfermaw li meta kien lokalizzat, Dragomanski kien qed jistaħba f'lukanda fit-triq ix-xatt tal-gżira li ġiet iċ-ċirkondata kantuniera ma' Triq Ponsonbi. Malli induna bil-preżenza tal-Pulizija u prova jaħrab iżda kien arrestat immedjatament. It-tieni suspettat qed jinżamm aktar sħarriġ u kien interrogat għal sija twal fid-depo. Il-Pulizija kienet ilha numru ta' ġranet issegwi l-movimenti ta' Viktor Dragomanski. Kienet l-interrogazzjoni tal-Albaniż Daniel Muka illi għamli ta' aktar faċli biex jiġi arrestat. Fattur ieħor illi għen lill-Pulizija kien illi f'idehom kellhom l-immaġini meħuda mis-CCTV u allura l-investigaturi kienu jafu eżatt wara minn qegħdin. Fil-waqt illi s-suspettat għadu qed jinżamm fil-lockup fil-Florjana, l-istħarriġ intensiv tal-Pulizija baqgħet dejtu l-ġurnata kollha u mhux esklus li jsiru aktar arresti.